Ħiniet twal fit-traffiku, esperjenza li ssir aktar spissa issa li wara l-vakanzi tas-sajf kollox beda jiġi lura l-normal. Studju mediku fl-Ingilterra jagħti raġuni oħra għalfejn għandna naħsbu kmieni filgħodu jew naqdu fi gruppi biex immorru x-xogħol. Din id-darba mhux il-ħela tal-fuel u l-istennija żejda iżda l-effett fuq saħħitna. L-istudju li sar mill-British Heart Foundation isib li l-possibilità ta' attakk tal-qalb tiżdied fis-6 sigħat ta' wara li nkunu qattajna ħin fit-traffiku. Wara li jgħaddu dawn is-6 sigħat, il-periklu jerġa' jiġi għan-normal. Iżda l-istudjużi għamluha ċara li itħaħen sempliċement iżidu r-riskju ta' attakk tal-qalb u mhux jikkawżawh b'mod dirett. Fir-rapport jingħad li r-riskju jiżdied b'5%. Ir-raġuni prattika hi li meta nibilgħu dawn it-tħaħen id-demm jaħxien u jikber iċ-ċans li tinħoloq blood clot. Riskju li huwa wkoll realtà f'pajjiżna fejn ikunu eluf li ta' kuljum jgħaddu minn toroq traffikużi ħafna bħal din ta' Sant'Anna fil-Furjana. 54% tal-Maltin huma inkwetati dwar it-tniġġis tal-arja. Fil-fatt rapport tal-Kummissjoni Ewropea maħruġ f'Ġunju li għadda wera li 55% tal-Maltin huma inkwetati ħabba it-tniġġis tal-arja madwarhom. Il-medja ta' ċittadini Ewropej li jilmentaw bl-istess ħaġa hija ta' 35%. Analiżi li saret xi snin ilu kienet turi li Triq Sant'Anna fil-Florjana u dik ta' l-Kungress Ewkaristiku fil-Mosta huma l-aktar żewġ toroq li fihom ikun hemm tħaħen f'Malta. L-ar lokalitajiet rigward tniġġis tal-arja huma l-Florjana, il-Fgura, Tasliema, il-Mosta, il-Gżira u San Ġwan.